Grazzi tal-li l-qajt l-istadina tagħna. Nixtiequ nsaqsuk daqsxejn domandi fuq il-kantilena. Il-kantilena hija l-eqdem dokument bil-Malti. X'tifsira għandha għall-istorja tal-lingwa Maltija? Għandha tifsira kbira il għaliex qisu immaġina kieku inti llum għandek ċerta età u veru u kieku qatt ma kellek ritratt ta' tfulitek. U jiġi xi ħadd jgħidlek ara sibt ritratt u itik ġbija tiegħek u veru meta kont għadek żgħira. Tant xtaqt li tkun taf kif kont u issa tajt dik ix-xewqa. Meta il-professur Wettinger u Domikil Fsadni, Patri Mikil Fsadni, sabu l-kantilena, ġara xi ħaġa hekk l-istess. Jiġifieri irregalawlna ħanejtek bit-tiftix tagħhom dokument li juri l-Malti għadu żgħir, għadu bikri, ritrattiju meta kien xkejken. U għalhekk għandu tifsira kbira. Għandha tifsira wkoll għaliex minħabba li il-żmien li tirreferi għalih huwa lejn nofs is-seklu 15, allura qiegħda qisha bejn il-perjodu Arbi u l-perjodu tal-Malti modern. Mela qisna qed mmorru lura fiż-żmien. Il-magna taż-żmien isejħula u veru. U nerġgħu nisimgħu il-Maltin qegħdin jitkellmu jekk nistgħu ngħidu li kien hekk eżatt għaliex meta tkun poeżija kif taf poeżija ikollha ċertu bidliet. Ma tkunx eżatt kif jitkellmu n-nies. Lanqas illum il-poeżija ma tinkiteb hekk. Imma b'xi mod għandna l-Malti kif kien mitkellem u kif kien jinstema' f'nofs is-seklu 15. U allura qiegħed qiegħda nofs triq isa dik li jgħidula milestone u veru, ġebla li turina id-distanza. Id-distanza isa bejn iż-żmien Arbi, l-Arbi propju u l-Malti modern kif nafuh illum. U allura hemm ċertu bidliet ukoll naturalment li ninnotaw qegħdin isiru, għadhom qegħdin isiru. X'tarif tagħtina l-kantilena fuq il-Malti medjevali tas-seklu 15? Ekku kif kont qed ngħid, ġifieri il-kantilena turina hija ritratt tal-Malti bikri. U ritratt tal-Malti bikri fl-aspetti kollha tiegħu. Ġifieri jekk trid tfittex il-kliem tagħha, jekk tfittex fil-kliem tagħha ssib kliem qadim pereżempju illi m'għadux jintuża. Issib kliem bħal xidew, l-ewwel kelma propja, illi hija kelma li llum m'għadix tintuża. Naturalment il-kliem bħal xmara dejjem għaddejja jinbidel. Xi kliem jintilef u xi kliem ġdid jidħol. U hekk ġara, xidew pereżempju u qada prattikament spiċċaw mill-Malti. Imma mbagħad għandna wkoll pereżempju grammatika differenti. Illum ngħidu art artijiet, dak iż-żmien kienu jgħidu art iradi. Taħsadna nisimgħu dil-kelma u nindunaw li hija l-kelma artijiet. Il għaliex il-Malti kien għadu qiegħed jiżviluppa. U naturalment barra minn hekk anke fil-ħsejjes tal-lingwa għandna bidliet sostanzjali. X'nitalmu mill-kantilena fuq il-ħoss tal-Malti qadim? Ekku, sew kif konna qegħdin ngħidu mela, il-ħoss tal-Malti ma kienx l-istess. Tajt kif jista' jkun. Mhux Malti kien, iva Malti kien, imma ftakar ftit li anke kultant kien iċċaqalqu ftit mili minn hawn għal raħal ieħor, ġieli nisimgħu l min jitkellem daqsxejn differenti fil-ħoss. Hawn min jgħid tiegħu, hawn min jgħid tiegħu, hawn min jgħid tiegħu. Għandek min għadu jippronunzja il-ħe l-akka, jgħidlek daħar, daħri, sewwa flok dar u dari. Ġifieri anke llum għataw id-differenzi aħseb wara meta tmur lura is-sekli u tisma' l-Malti għadu qisu kif qed nofs triq bejn l-Arbi u l-Malti tal-lum. U allura insibu ħafna bidliet. L-ewwel net fil-konsonanti aħna l-ħsejjes normalment b'mod l-iktar ħafif naqsmuhom f'konsonanti u vokali. Mela fil-konsonanti għandna fatt importanti illi għandna xi konsonanti li jidhru illi kienu jippronunzjati fil-Malti u llum m'għadhomx. Pereżempju, nħadditkom kieku ngħidu nitħaddet. Imma da qalilna naħaddithkum hekk kitbinna.
il-lajn li għanna aħna nikdbu lajn u ma nipronunzjawiex pratikament, imma dak iż-żmien kienu jagħmlu distinzjoni żgur bejn lajn illi ma kienx tinstema' u r-rajn illi kienet iktar qawwija u li kienet tippronunzjata bħala g isa g. Sewa, allura jekdbinna għarka, flok arqa, kieku ngħidu arqa. Fil-fatt, fil-poezija bejn omor u arqa, li għalina nikdbuhom blajn u tnejn ma nipronunzjawhom, xi jagħmel differenza. Fejn għandek omor jiktiba blakka, għax ma kienx jisemmaħħa, jew kien jisemmaħħa ftit, u fejn għandek il-arqa kifet kien jippronunzja qawwi bil-ghajn tal-arbi, għarqa. Ġifieri dawn is-sejjes kienu jinstemaw, il-Malti kien qisu kważi tisimgħu tgħid dan arbi qed jitkellem jew Malti. U naturalment hemm bidliet imbagħad anke fil-vokali. Fil-vokali saru bidliet sostanzjali, jiena nsemmi tnejn biss. L-ewwel nett li vokali kellna ħafna iktar milli għandna llum. Da jidher ċar. Jekk tqassam il-versi poeżija u allura tina l-idea ta' il-vokali li jridu jiġu pronunzjati. Per eżempju nsibu niħadditikum. Issa llum ma ngħidux niħadditkum, sewwa ngħidu nħadditkom kieku. Naqsama naħtafa iktar, nwaqqa l-vokali. L-istess għandna miqallimin, 4 sillabi, miqallimin. Aħna jgħidu maqallimin. Ġifieri matul iż-żmien il-Malti baqa iwaqqa l-vokali. Imma dak iż-żmien kien għadu ma waqqahomx kollha, jew kien għandu ħafna iktar. Dik l-ewwel waħda u bidla importanti ħafna hija dik li jsejħula l-Arab isejħula imala. Ġifieri mill-arbi, mill-la tal-arbi, la tal-arbi dejjem insibuha fid-dialetti insibuha u f'xi każi qawwijin estremi anke l-Malti jagħmilha i. Mela pereżempju ħanieħdu kelma jekk ikollok il-kelma salam, kelma li jafa kulħadd, kelma sabiħa, it-tislim u veru il-paċi. Salam fid-dialetti tal-arbi ħafna minnhom jgħidu slam, ġabu għalejle, u aħna saħan si treġibni slim, bli, mela la li tmur lejn le u tmur lejn li. Issa aħna jider mill-kantilena li konna għadna għaddej f'din it-triq, konna għadna nofs triq. Fil-fatt jgħidilna per eżempju klim bħal ġireni, aħna kieku ngħidu ġirini, il-ġirien tiegħi. L-Arab jgħidu ġiran, mela ġiren hawnhekk fil-kantilena u ġirini bil-Malti, u veru. Għanna klim ieħor ġifieri, nanżel jgħid per eżempju, illum ngħidu ninżel, waqt li l-Arbi huwa nanżil. Mela la il-ħin kollu qed narawha tinbidel u fi żmien il-kantilena jidher ċar li konna għadna nofs triq. U hemm eżempji oħra tagħha, per eżempju sisen, is-sisin. Sewa, fl-Arbi qiegħda AN dik, sisan. Mela sisan fid-dialetti sisan u fil-kantilena qiegħda l-istess u fil-Malti beqgħet tinbidel u llum insibuha bħala sisin. Da biex naraw kif verament, kif bdejna ngħidu, il-kantilena isa ritratt tal-Malti li għadu qiegħed jiżviluppa li għadu fit-tfulija tiegħu. Għadu ħierex mill-Arbi u qed isir ħajibda jsir Malti. U għal-Malti bikri.